tħallunix waħedna. Hemm bżonn li l-Unjoni Ewropea turi solidarjetà ma' pajjiżna. Kien dan il-messaġġ ċar li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kienet jieħu sehem f'summit tal-Partit Popolari Ewropew flimkien mal-mexxejja tal-Istati membri li jiffurmaw parti mill-familja tal-PPE. Adrian Delija tkellem dwar 3 punti prinċipali waqt l-intervent tiegħu u saħaq fuq l-importanza li l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea jgħinu lil pajjiżna u juru solidarjetà ma' Malta u Għawdex fid-dawl tal-kriżi tal-immigrazzjoni. Dan għaliex in-numru ta' immigranti li qed jiddaħħlu pajjiżna huma kbar ħafna meta tikkunsidra l-popolazzjoni tagħna u l-kobor tal-Gżejjer Maltin, dan speċjalment meta kkumparat ma' pajjiżi oħra membri. Kif aħna qed inkomplu niġġieldu biex ingawdu mis-solidarjetà Ewropea u nsistejna illi dawk illi huma il-problemi li Malta qed tiffaċċja u ħataġa tiffaċċja meta jerġa' jiftaħ issa l-istaġun tas-sajf letteralment minħabba anka il-kondizzjonijiet tat-temp il-probabilità rridu naħsbu minn qabel ħalli s-saħħa kollha li jista' jkollna min-naħa tal-Ewropa biex jgħinuna ma jħallunux waħedna ħalli il-parti tagħna nagħmluha imma il-parti min-naħa tal-Ewropa ċertament irridu ninsistu u nagħmlu minn kollox il-parti tagħna biex dik issir ukoll. Adrian Delija tkellem ukoll dwar it-turiżmu fid-dawl tad-daqqa li ħa kawża tal-pandemija tal-COVID-19 anke għaliex dan huwa settur tant importanti għal Malta. Malta niddependu bil-kbir fuqu għandna pratikament 20% tal-GDP tagħna li jiddependi mit-turiżmu ħalli jkollna aktar kjarezza min-naħa tal-IPP. Smajna wkoll kelliema oħrajn illi qed jgħidu li kawtela anke f'dan l-istadju dwar il-pandemija u kellna diversi istanzi fejn it-tieni mewġa issa f'diversi pajjiżi anke tal-Ewropa qed tħalli l-effett tagħha wkoll u kellna wkoll pajjiżi li diġà bdew idaħlu jarġgħu uħud mir-restrizzjonijiet ta' qabel. U allora l-messaġġ mill-Ewropa u iva rridu naraw kif nibqgħu nagħtu sosteni l-ekonomija tagħna imma nibqgħu kawti għal dawk li huma l-perikli tal-virus. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif għalkemm gvernijiet oħra fl-Unjoni Ewropea qed jagħtu dettalji dwar kif se jintużaw il-fondi Ewropej, il-Gvern Malti għadu ma tal-ebda dettalji dwar kif pajjiżna se jagħmel l-aqwa użu. Min-naħa tal-Unjoni Ewropea qed ikollna iktar u iktar informazzjoni, kjarezza, imma mill-parti ta' Malta sissa il-Gvern għadu ma spjegax dawk li huma l-kondizzjonijiet kemm ħajkun il-pakkett li Malta ħatkun qed tiżufruwixxu minnu u kif ħajkonna l-abbilta li nagħmlu l-aqwa użu minn dawn il-fondi Ewropej meta għandna biljuni fuq biljuni li huma available għal pajjiżi differenti biex ikunu jistgħu jgħinuhom f'dan il-mument partikolari. Kien Kutajjar, Net News.